Faktar tentattivi għall-lob partiġjan u biex l-oppożizzjoni nazzjonalista tiskorja l-punti politiċi, anke l-medja nazzjonalista spiċċat titħawwat u tqarraq bil-fatti. Bit-titlu niżvelaw tissejjaħ laqgħa urġenti tal-MCESD ta' Net News deru li skoprew l-Amerika, jew aħjar żvelaw aħbar meta fil-fatt ġurnata qabel kien il-Prim Ministru stess li ħabbar li talab liċ-Chairman tal-MCESD, il-Peri David Xwiereb, biex laqgħa tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali. Il-Prim Ministru qal il-Gvern se jkun qed jaġġorna lill-imsieħba soċjali fuq l-isfidi klimatiċi kurrenti dwar l-enerġija u x-xogħlijiet li se jsiru biex ikomplu jsaħħu is-sistema ta' distribuzzjoni tal-elettriku f'pajjiżna. Il-Prim Ministru spjega dan fuq Twitter tant li l-medja kollha rrappurtat dan fil-jum ta' Tlieta ħlif ta' Net News li mbagħad illum qed jagħtu impressjoni b'oħra. Dan l-istess bħal ta' Net News għamlu l-ġimgħa l-oħra fejn qalu li se jkun hemm laqgħa urġenti tal-Eżekuttiv Nazzjonali tal-Partit Laburista li fil-fatt laqgħa biex japprova 3 kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Wara dik il-laqgħa silenzju stampa mill-medja nazzjonalista orkestrata mis-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino li qed jimxi fuq istruzzjonijiet ċari tal-establishment. Mill-istamperija l-messaġġ qed ikun ċar lil Bernard Gregg daqsanke lil ta' taħtu, jiġifieri tal-medja nazzjonalista. Ħawdu fil-borma u xerdu li tridu, bastan nieħdu xi ħaġa minnha. Dan b'referenza għall-lob partiġjan u lob gallerija li qed jagħmel Bernard Gregg f'tentattiv li jiskorja punti politiċi.